Il-Prim-Ministru u mexxej Laburista Joseph Muscat għal 25% tal-kandidati għall-kunsilli lokali f'isem il-Partit Laburista għandhom ikunu żgħażagħ. Dr. Muscat għal dan waqt it-tnedija tal-kampanja Start mill-Forum Żgħażagħ Laburisti. Kampanja li fi kliem il-President tal-Forum Naomi Kakija għandha lan li tħajjar aktar żgħażagħ jikkontestaw l-elezzjonijiet lokali. Nisib huwa illi natural iktar żgħażagħ dawk li għadhom forsi qegħdin jagħżluha biex jissottomettu isimhom għall-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali, aħna rridu nassigurawhom li ħankunu qegħdin hawnhekk tim ta' kandidati żgħażagħ, tim li diġà huwa wieħed b'saħħtu biex nimxu f'dan il-vjaġġ flimkien biex nassiguraw li jkollna kemm jista' jkun rappreżentanza żgħażagħ fil-Kunsill Lokali fil-Leġiżlatura li jmiss. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li din hija sfida importanti quddiem il-forum. Sostna li dan mhux biss qed isir sempliċiment tan-numru, iżda għax iż-żgħażagħ jistgħu jkunu protagonisti biex ibidlu l-lokalitajiet tagħhom. Il-Prim Ministru qal li l-Partit Laburista għandu rekord sabiħ ma' dak li għandu x'jaqsam maż-żgħażagħ, u kull meta l-partit ippreżenta f'ismu żgħażagħ, dawn ingħataw fiduċja kbira min-naħa tal-elettorat. Il-mexxej Laburista saħaq fuq il-bżonn li dawn iż-żgħażagħ jingħataw ċans mill-elettorat u qal li l-kampanja Start tagħti pjattaforma f'dan ir-rigward. F'sala mim li żgħażagħ u entużjażmu, Joseph Muscat irrefera wkoll għall-mozzjoni tal-Forum Żgħażagħ Laburisti biex l-età ta' sħubija fil-Partit Laburista tkun ta' 14-il sena. Huwa ddeskriva din il-mozzjoni bħala sfida qawwija u li tista' tkun kontroversjali. Madankollu iddikjara b'mod ċar se ssibuni magħkom fuqha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.